Il-Gvern wettaq xogħlijiet fuq total ta' 316,156 metru kwadru ta' ġonna pubbliċi u spazji miftuħa bejn 2022 u l-2026 permezz ta' 75 proġett differenti mifruxa madwar Malta u Għawdex. Minn barrek bħalissa impjani għal 118 proġett ieħor għal din il-leġislatura ġdida. Dan ħareġ minn tweġiba parlamentari tal-Ministru responsabbli Mirjam Dalli wara mistoqsija mid-deputat laburista Entnija Ġuzdaċelis. Il-Ministru spjegat li dawn il-proġetti twettqu mill-entitajiet li jaqgħu taħt ir-responsabilità tagħha u jinkludu kemm il-ħalqien ta' spazji miftuħa ġodda kif ukoll ir-reġenerazzjoni ta' żoni li kienu ilhom mitluqin għal snin twal. Fosthom hemm ukoll xogħlijiet ta' restawru manutenzjoni ta' widin u spazji eżistenti biex jitjiebu l-kundizzjonijiet ambjentali u l-kwalità tal-ħajja tar-residenti. Skont il-Ministru l-proġetti jvarjaw minn inizjattivi ta' skala nazzjonali bħal parks kbar u proġetti ta' afforestazzjoni sa ġonna fuq skala iżgħar fil-lokalitajiet. L-għan ewlieni u li aktar familji jkollhom aċċess għal spazji ħodor fi ftit minuti mixi mid-dar tagħhom waqt li l-ispazji ġew mamrin b'faċilitajiet adattati. Jirriżulta li bħalissa diversi proġetti oħrajn simili jinsabu fi stadji differenti ta' żvilupp, fejn entità Project Green qed taħdem fuq portafol ta' 118 proġett b'investiment ta' madwar 350 miljun euro. Dawn il-proġetti mistennija joħolqu ma' 2 miljun metru kwadru ta' spazji oħrajn miftuħa, ekwivalenti għal madwar 240 ground tal-futbol. Fosthom hemm l-estensjoni tal-Park tal-Familja f'Benajsa, ġnien il-Larinġ f'Ħallija, il-Park tal-Mitħna fl-Imqabba, il-Park ta' Baħar iċ-Ċaq fil-limiti tan-Naxxar, ġnien iż-Żożija fl-Imtarfa u r-restawr tal-ġonna tal-Palazz ta' San Anton f'Ħattart. Ma' dawn wieħed irid isemmi wkoll il-proġetti massiċċi tal-parks fuq skala nazzjonali, dak f'Manuel Island wara li l-art ittieħdet lura mingħand l-iżviluppaturi u l-ieħor fiż-żona tal-White Rocks bejn Pembroke, Iswieqi u n-Naxxar.